L-Aġenzija tal-Gvern Infrastruttura Malta daqtlest il-proġett li permezz tiegħu qed jittejjeb u jissebbaħ misraħ is-suq fiż-Żejtun, iż-żona fejn jarma l-monti f'din il-lokalità u li għal ħafna snin tħalla fi stat ta' telqa. Dan b'investiment ta' madwar 300,000 euro. Il-misraħ ġie ddisinjat mill-ġdid biex isir l-aħjar użu possibbli mill-ispazju disponibbli billi fost l-oħrajn se jiġu organizzati l-parkeġġ li se jkun jesa' kważi 80 karozza bi spazju riservat għal muturi kif ukoll dħul u ħruġ minnu li huwa aktar sigur. F'dan il-misraħ saru anke rampi biex jittejjeb l-aċċess għal persuni li jagħmlu użu minn siġġu tar-roti kif ukoll ser tinbena mill-ġdid il-latrina pubblika. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta, Fredrika Zoppardi, spjega li l-Aġenzija ħolqot ukoll spazji ġodda fejn ser jitħawlu ma' 46 siġra u 250 arbuxel ta' speċi differenti li jinkludu ballut, siġra ta' ġuda, fraxnu u rant, bżieda ma' dawk li diġà kien hemm. Huwa spjega wkoll li nbena ġibjum ta' 75 litru biex l-ilma li jinħasen fih jintuża għat-tisqija tas-siġar u l-arbuxelli. Din il-pjazza ta' warajja kienet pjazza mitluqa fejn kulħadd jipparkja mingħajr l-ebda direzzjoni u għaldaqstant inħassil bżonn li nupgradjaw l-erja. Mhux biss parkeġġ imma anke dwar ġodda. Intant kemm ilha mwaqfa din l-Aġenzija investit aktar minn 8 miljun euro biex inbniet mill-ġdid 11 il-triq oħra fiż-Żejtun, inkluż rotot prinċipali li joffru aċċess aħjar għal din il-lokalità. Dawn jinkludu triq il-President Anton Buttigieg, rotta ewlenija li minn Biriddeb twassal lejn in-naħa t'isfel taż-Żejtun. L-Aġenzija lesset ukoll il-bini mill-ġdid ta' vjal il-25 ta' Novembru triq prinċipali oħra li minn triq tal-Barrani twassal għaż-Żejtun u l-bini mill-ġdid ta' triq il-kbira. Għamilna diversi proġetti fiż-Żejtun, għamilna aktar minn 11 triq b'investiment ta' aktar minn 8 miljuni. U allura naħseb li bħala xogħlijiet li wet Infrastructure Malta fl-aħħar snin, il-lokalità Żejtun hija lokalità li wkoll ibbenefikat minn dan l-investiment.